L-attitudni umana l-aktar qrib tal-grazzja divina hija l-umorizmu. Meta kliem bħal dan tisemgħu ġej minn fomm il-Papa nnifsu, allura jista' jinstema' xi ftit stramb. Kif jidher mill-isem tagħha stess, it-tema ewlenija tal-eżortazzjoni apostolika Gaudete et Exultate hija dwar il-ferħ. Allura ma setax jonqos li f'dan il-kuntest il-Papa Franġisku isemmi wkoll l-umorizmu. Kemm ilni mitħla tal-kitbiet tal-Papa Franġisku, speċjalment tad-dokumenti importanti tal-Maġisteru tiegħu, l-enċikliċi, l-eżortazzjonijiet, l-ittri apostoliċi, dejjem kważi ninnota li fil-qalba ta' kull dokument ipoġġi dik it-tema li hi l-aktar għal qalbu. Hekk ukoll naraw fl-ittra Gaudete et Exultate ifirħu u tennew. Propju anke kif jgħid l-isem, anke fil-qalba ta' dan id-dokument sabiħ, fil-fatt fit-tielet kapitlu, jagħtina dik li nistgħu nsejħula il-Magna Carta tan-Nisrani, il-Beatitudnijiet, dawk il-kelmiet sbieħ li qal Ġesu fid-diskors fuq il-muntanja, kif insibuhom fil-Vanġelu skont San Mattew, aktarx diskorsi illi kienu mifruxin fuq iktar żmien imma li l-Evanġelista jażel li jiġborhom f'diskors wieħed twil illi fil-fatt jieħu medda ta' diversi kapitli f'Mattew illi Ġesu ippronunzjahom minn fuq il-muntanja propju mill-post tal-awtorità imma aktar tal-għalliem illi qiegħed jgħallem lid-dixxipli tiegħu li qed jisimgħu b'attenzjoni u hemmhekk jagħtihom it-tagħlim l-aktar importanti għal ħajja tad-dixxipulat. U fost dan it-tagħlim illi fiha u għallimna wkoll it-talba sabiħa tal-missierna jagħtina il-beatitudnijiet dawk is-sentenzi li jibdew ħenjin jew imberkin. Jien naħseb li mhux b'kombinazzjoni li anki fit-traduzzjoni Maltija għandna propju din il-kelma sabiħa ħenjin. Għaliex il-ħajja tan-Nisrani, il-ħajja tal-Vanġelu, il-ħajja tad-dixxiplu ta' Kristu, mhix ħajja b'geddum sal-art, mhix ħajja ta' min huwa dejjem jgħix biċċira, imdejjaq, donnu ħajaqa kollox fuqu, donna waslet l-aħħar tad-dinja, kif ħafna drabi ippruvaw jagħtuna l-impressjoni jew hawn min jipprova ibellaħħa lill-oħrajn li biex tkun Nisrani tajjeb hemm bżonn tgħix dejjem serju, imdejjaq. Veru li l-ħajja nisranija fiha wkoll ċerta sobrjetà, ċerta serjetà, imma Ġesu jridna nkunu ferħanin. B'dak il-ferħ mhux artifiċjali tal-qoxra illi jgħaddi mal-ewwel buffura rieħ, il-ferħ ta' xi friċkun birra illi forsi tostok daqsxejn ħaj imma mbagħad malajr jgħaddi, jew il-ferħ ta' xi oġġett li takkwista tifraħ biha ftit ta' żmien imma mbagħad kważi tinsih u twarbu għal ġenb, imma l-ferħ illi jibqa', il-ferħ li huwa it-teżor veru li ma jistax jitteħdilna. Dan huwa l-ferħ illi jitkellem fuq il-Papa Franġisku b'insistenza kbira f'din l-eżortazzjoni tiegħu. Ifirħu u tennew, araw l-insistenza għal darba darbtejn b'żewġ kelmiet differenti, ifirħu u tennew. U interessanti li xin immorru nfittxu eżattament fejn Ġesu jgħid jagħmel din l-istess insistenza, ifirħu u tennew, kien għadu kemm tkellem dwar il-persekuzzjonijiet, dwar in-Nisrani, id-dixxiplu illi jiġi persegwitat. Imma minkejja dan Ġesu jgħidilna ifirħu u tennew. U forsi mhix din is-sitwazzjoni anki tal-Knisja tan-Nisrani llum, forsi maħniex naraw persekuzzjoni forsi iktar sottili milli ta' tixrid tad-demm kif kienet fl-ewwel sekli tal-ħajja Nisranija, għalkemm anke din mhijiex nieqsa f'ċerti pajjiżi fejn ħutna l-insara qed jisfaw martirizzati. Propju persekuzzjoni illi taqtalna qalbna kultant, illi tgħidlek imma għalfejn tibqa' tgħix, għalfejn tibqa' tissieret biex tkun Nisrani tajjeb. Madankollu Ġesu jibqa' jistedinna, ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. U jiena jolqotni l-fatt kif il-Papa isemmi bħala eżempju sabiħ ta' kif wieħed kapaċi jgħix din il-ħajja tal-fidi b'ċertu ferħ u anki b'sens ta' ottimiżmu u kultant anki ta' umorizmu għaliex le. Lil-qaddis Ingliż illi verament jibqa' bħala wieħed mill-aktar qaddisin ferriħa. San Thomas More dan ġie maqtul mir-re tal-Ingilterra propju għax għażel lill-Alla qabel ma għażel lis-Sultan illi kien jirrispetta u jħobb ħafna. Kien qaddis illi fost l-oħrajn kiteb talba sabiħa dwar kif ikollok diġestjoni tajba, anke kif tkun kapaċi inti tieħu lilek innifsek b'ċerta
leġġerezza biex ngħidu hekk. Talba li l-Papa jgħozza ħafna hija waħda mit-talbiet li iħobb jgħid kuljum. U dan il-Papa u anke dan il-qaddis flimkien ma' qaddisin oħrajn nistgħu nsemmu San Filippo Neri pereżempju, lil San Juan Bosco u oħrajn jgħallmuna verament kif ngħixu l-ħajja tagħna ta' bnedmin imma anke ta' nsara u l-ħajja tal-fidi. Anke b'ċertu ottimizmu għaliex wara kollox Ġesu qed jistedinna biex inkunu ferħanin. Il senso dell'umorismo è una grazia che io chiedo tutti i giorni e prego quella bella preghiera di Santo Tommaso Moro, no? Dammi, Signore, il senso dell'umorismo.